Il-ġuri kontra Daniel Muka ta' 30 sena u Viktor Dragomanski ta' 41 sena reġa' beda fuq siq ħażina l-ħamis filgħodu, hekk kif Muka rrifjuta li jidħol fl-awla u aktar tard ġie ordnat jiddaħħal bil-forza mill-imħallef Natasha Galea Xiberras. Wara l-ġimġiel jidħol Muka kompla jipprotesta u b'vuċi għolja sostna li l-avukat Josette Sultana mhijiex l-avukat tiegħu minkejja li qed isservi bħala avukat ta' għajnuna legali. Muka rrifjuta li joqgħod bil-qiegħda u ma ħallix lil qorti tkompli bil-proċeduri tant li l-imħallef kellha tagħti istruzzjoni biex jiġi meħud barra mill-awla u jsegwi l-proċess mill-kamra ta' wara permezz ta' monitor. Il-ġuri qed jinstema' fil-konfront tal-akkużati brabta mal-assassinju ta' Christian Pandolfino ta' 58 sena u Ivor Maciejowski ta' 30 sena. L-ewwel xut majjat mill-prosekuzzjoni kien l-espert forensiku Martin Bajjada huwa spjega li kien issejjaħ fil-post fid-dawl tal-investigazzjonijiet preliminari u nnota li kien hemm sistemi ta' CCTV fis-sit. Martin Bajjada preżenta filmati u ritratti miġburin mis-sistemi ta' CCTV tal-inħawi li jurew il-movimenti importanti relatati mal-lejl tad-delitt. Għalli fi stadju bikri tal-ġurnata Christian Pandolfino u oħtu deru flimkien ma' tfal sejrin jiklu. Aktar tard Pandolfino der jitlaq bil-quad bike tiegħu u jerġa' lura lejn id-dar fl-10 ta' filgħaxija. F'parti oħra tal-filmati karozza bajda tider iddur fl-inħawi u eventwalment tipparkja fuq in-naħa ta' fuq ta' triq loker bidwal mixewlin. Il-preżenza ta' din karozza għajmet suspett peress li kienet deret f'diversi ħinijiet iddur madwar iż-żona. Bajjada kompla jispjega li ritratti oħra u rew l-ewwel persuna tidħol fir-residenza ta' Pandolfino, segwita minn persuna oħra li ħarġet mill-karozza u daħlet ftit wara. Aktar tard persuna oħra deret tersaq lejn id-dar mingħajr ma tidħol. Madankollu l-espert innota li f'dak il-punt il-kwalità tar-ritratti u l-filmati ma kienx daqshekk ċara u għalhekk ma setax jagħti identifikazzjoni definittiva ta' kull individwu. Ritratti ieħor wera 3 persuni jitilqu mill-post fil-ħin qrib il-mument tal-qtil. Il-prosekuzzjoni f'dan il-ġuri qed titmexxa mill-avukati Marija Francesca Spiteri u Kevin Valletta mill-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali. Għal Viktor Dragomanski qed jidhru l-avukati Jose Herrera u Elix Sherry Herrera filwaqt li Daniel Muka qed jingħata għajnuna legali mill-avukat Josette Sultana. Il-familji tal-vittmi qed ikunu rappreżentati mill-avukati Michela Giglio u Joe Giglio.